Il-Professur Oliver Friġġieri kellu sem importanti fl-iżvilupp tad-Dipartiment tal-Malti fl-Università billi stabbilixxa b'saħħa l-istudju kritiku tal-letteratura, għadda tmexxija tal-Għaqda tal-Malti fidejn l-istudenti u mexxa d-Dipartiment għal bosta snin. Dipartiment li issa qed ifakru bi premju speċjali. Id-Dipartiment tal-Malti jagħti żewġ premjiet kull sena lill-aħjar żewġ teżini li jiġu ppreżentati mill-istudenti tal-baċellerat. Wieħed minnhom huwa appuntu il-Premju Oliver Friġġieri illi jingħata lil dawk l-istudenti illi jkunu ġabu l-aħjar marka, l-ikbar prestiġju biex ngħidu hekk għal teżi miktuba dwar aspett letterarju. Appuntu għalhekk huwa msemmi għal-mibki Oliver Friġġieri li kulħadd jaf ħallina ftit ilu. It-teżi tiegħi il-punt ta' tluq tagħha kien il-ġabra poetika 40 jum ta' Antoine Cassar, pubblikata minn Eid Books. Tista' tgħid li bdiet mill-bidunet ta' xina kont anke fit-tnedija ta' din il-ġabra poetika u niftakar li mill-ewwel intlaqad b'mod partikolari b'din il-ġabra, ħassejt li hemm vuċi ġdida u li qed tolqot temi li s-soltu niddejqu mmissuhom fil-letteratura tagħna. Bħala teżi, ovvjament, l-isem tagħha huwa ma' kull qatra sem li sqejtna mal-mejda, il-pissa l-familja fil-poeżija ta' Antoine Cassar. Ovvjament jiena affukajt l-iktar fuq il-familja u sfortunatament fuq xi ħaġa negattiva fil-familja, il-vjolenza domestika. Allura biex nasal għalija l-ewwel nett kelli nara għamilt riċerka kif evolviet il-familja minn żminijiet nofsana sal-lum. Mbagħad għaddejt għal kif il-letteratura Maltija irrepreżentat lill-familja minn Dunkalma, Rużar Briffa, għal-moderni, għal-postmoderni u anke wkoll għal-realisti li kitbu xi ftit jew fl-istess żmien tar-romantiċi. Minn hemmhekk irrealizzajt li minkejja kienu qed jitkellmu fuq l-istess ħaġa, speċjalment pereżempju romantiċi u realisti, rajt mod verament differenti ta' kif dawn jippreżentaw lill-familja. Pereżempju għandna ir-romantiċi li literalment aġevolaw li l-familja raw l-iktar ħaġa naturali, ir-realisti minkejja li kienu qed jiktbu fl-istess żmien raw ħafna difetti fiha, raw il-vjolenza, raw in-nuqqasijiet fiha. Mbagħad iktar ma' żmien anke jekk pereżempju naraw il-moderni minkejja li ġew wara ir-romantiċi u kien hemm ċertu konfront mar-romantiċi, pjuttost pereżempju raw lir-raġel li l-missier pjuttost iċċelebraw dan il-rwol, rawh bħala persuna li ma jista' ħadd għalih ħanajtek u qiegħed hemm dejjem għall-familja. Iktar żmien wara ngħidu aħna Manuel Mifsud li huwa t-tutur ta' din it-teżi u Adrian Grima ippreżentaw lilhom infushom bħala missirijiet imma urew ukoll il-vulnerabilità tagħhom. Allura telqed dik iċ-ċertezza li rajna fil-moderni minn poeti bħal pereżempju Achille Mizzi. Il-premju nnifsu jikkonsisti f'dan it-trofew illi ġie ddiżinjat għalina apposta mill-artist Austin Camilleri, illi fih ikun hemm ovvjament l-isem u s-sena, imma hemm vers meħud minn poeżija ta' Oliver. Vers illi intażel apposta illa għaliex aħna nemmnu illi daw l-istudenti attwalment huma il-futur tal-pajjiż, il-futur akkademiku, il-futur intellettwali tal-pajjiż, u allura anke l-vers magħżul huwa vers apposta illi jagħti din l-idea ta' futur. Naħseb kull persuna tieħu gost li x-xogħol tagħha jiġi rikonoxxut. Għalija huwa memento speċjali ħafna li jfakkarni fi 3 snin mill-isbaħ li qattajt fl-università, speċjalment fih dan id-Dipartiment tal-Malti, huwa wkoll għalija unur li għandi
biċċa arti ta' Austin Camilleri unika fid-dar tiegħi. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.